L-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa qed jitradixxu l-istituzzjonijiet u għalhekk mhumiex degni li jokkupaw il-karigi tagħhom. Hekk qal il-President Onorarju tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis filgħodu quddiem il-qorti wara jumejn ta' seduti maratona brabta mal-proċeduri li bdew wara l-inkjesta Vitals. Robert Aquilina spjega li matul is-seduta tal-erba' ġew identifikati numru ta' żbalji li kapaċi waslu biex dawk il-proċeduri jiġu ddikjarati nulli. Bil-President Onorarju tar-Repubblika jgħid li dawn l-iżbalji saru għax inħolqu ċirkustanzi biex jiġri hekk, dan apparti li hemm numru ta' problemi oħrajn fosthom li l-gruppi tal-akkużati kien kbir wisq u kaġuntek kien hemm dewmien fil-proċeduri. Iċ-ċirkustanzi illi qegħdin ngħixu huma gravi ħafna u l-Kummissar tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali minflok qegħdin jaqdu dmirhom qegħdin jimminaw qegħdin jissabotaġġjaw l-istess prosekuzzjonijiet. Bdew jissabotaġġjawhom fost l-oħrajn billi iggruppaw daw l-akkużati f'numri kbar, 14, 19 l-akkużati f'daqqa. L-qrati tagħna ma jifilħux għal dak l-ammont ta' prosekuzzjonijiet fl-istess awla, fl-istess moment, speċjalment prosekuzzjonijiet ta' dil portata. Robert Aquilina qal li kienet jistenna li l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija ikunu preżenti għal proċeduri storiċi bħal dawn. Kif sar meta żewġ imħalfin kienu nqabdu jixjaħmu il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali jiġu hawnhekk fil-qorti juru wiċċhom u juru li huma jemmnu f'daw il-prosekuzzjonijiet. Jitfgħu il-pis kollu tal-uffiċċju tagħhom fuq dawn il-każijiet. Dan mhux qed jagħmluh u meta qed jagħmlu hekk qegħdin jissabotaġġjaw l-istituzzjonijiet tagħhom u x-xogħol li wettqet il-Maġistrat Gabriella Vella. Min-naħa tagħha l-President tar-Repubblika Vicky Cremona fakret li l-Pulizija ma wettqu l-ebda investigazzjoni brabta mad-dil fraudolenti tal-isptarijiet u li kienet l-Għaqda Repubblika li propju sejħet għal din l-inkjesta. Gaffa ma milx inkjesta tal-Pulizija, allura mem l-ebda spettur li jista' jitla' jixed u anki fuq il-ġrajiet għaliex la ġab in-nies fil-qorti personalment. Intant matul il-konferenza ntqal li għandna nirrikonoxxu li għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna konferma tal-mafja u għandna dmir li niġġildulhom bil-qawwa kollha sabiex terġa' tirrenja id-demokrazija f'pajjiżna b'mod sħiħ.